Id-dedikazzjoni u determinazzjoni li ħalli lil pajjiżna aħjar milli sabu u għal-ħsieb wara rikonoxximent li grupp ta' 4 persuni ħasbu li jagħtu lill-eks Ministru Laburista Freddie Micallef. Kien f'April tas-sena l-oħra ftit jiem biss wara l-mewt ta' Freddie Micallef li twilet il-ħsieb li jsir mafkar fġieħu sabiex jibqa' mfakkar għal-ħidma sfiqa illi wettaq f'ħajtu. Fuq inizjattiva tal-perit Lawrence Gatt, Reno Aġus, Paul Aġus u Francis Gallia dawn bdew jiltaqgħu sabiex jaħdmu fuq it-twaqqif tal-mafkar Freddie Micallef. F'konferenza tal-aħbarijiet dan il-grupp ta' persuni spjegaw li l-abbozz tal-mafkar diġà ttieħed għand il-Brunzar sabiex jinħadem il-prodott finali. Il-ħsieb huwa li l-mafkar li ġej jiswa ma' 17,000 euro jiġi inawgurat lejn l-aħħar ta' Wissu li ġej. Għall-familja Micallef, xi jfisser dan ir-rikonoxximent? Għalina jfisser ħafna, unur kbir għalina, kemm għal-Oledi u kemm għalija u għal-familja tiegħu kollha, sintendi. Nirringrazzjak il-kulħadd, speċjalment il-poplu Mosti, illi tant vera rispett lejh u anke lejna bħala familja u nista' ngħid illi Fred jagħmel dak kollu li seta' u b'qalb u sinċir għall-familja u għall-Mostin kollha. Il-mafkar ser jitpoġġa fil-ġnien ta' quddiem iċ-ċentru ċiviku tal-Mosta. Il-Kumitat qed jappella għal ġenerożità tal-poplu b'mod partikolari il-Mostin sabiex jgħinu b'kontribuzzjonijiet sabiex din il-ħolma issir realtà.